Ir-rejd li sar il-ġimgħa l-oħra fil-kwartieri tal-Partit Popolari Ewropew fi Brussell mill-Pulizija Belġjana u Ġermaniża ħalla qasma sħiħa f'dan il-Partit Ewropew li miegħu huwa affiljat il-Partit Nazzjonalista. Dan ġie rapportat mill-midja internazzjonali kif ġie irrapportat li hemm dawk fih dan l-IPP li mhux jaqblu ma' tmexxija tal-President Manfred Weber. Ir-rejd sar minħabba inkjesta mill-awtoritajiet Ġermaniżi dwar kuntratti li jlaħqu eluf kbar ta' euro u huma relatati ma' Mario Voigt li mexxa il-kampanja online ta' Weber fl-aħħar elezzjoni tal-Parlament Ewropew fl-2019. Skont rapporti ġodda fil-midja internazzjonali qed issir kritika interna lejn Weber minħabba ir-relazzjoni tiegħu mal-istess Mario Voigt. Sors li tkellem mal-midja internazzjonali qal li ma kien isir xejn mingħajr l-approvazzjoni ta' Voigt. Is-sors qal ukoll li Manfred Weber għandu jerfa' ir-responsabbiltà politika dwar dan il-każ. Dan ir-rejd fuq il-kwartieri tal-IPP wassal biex laqgħa tal-grupp li kellha ssir fil-Polonja din il-ġimgħa tħassret. Fil-midja internazzjonali ġie rapportat ukoll li fl-aħħar ġimgħat kien hemm qasma oħra fil-Partit Popolari Ewropew hekk kif Weber beda diskussjonijiet mal-Partit Konservattiv Ewropew li miegħu hemm affiljat il-Partit tal-Prim Ministru Taljana Giorgia Meloni. Membri Ġermaniżi tal-Partit Popolari Ewropew ilhom jagħmlu t-tentattivi tagħhom għal din l-aħħar sena biex il-partit ta' Meloni ma jsirx parti minn alleanza politika Ewropea li tinvolvi l-IPP. Dan fil-waqt li ssaħħu wkoll li l-partit m'għandux jibqa' ikun affiljat mal-Partit Forza Italja ta' Silvio Berlusconi. Dan minħabba li dan tal-aħħar kien tkellem kontra il-President Ukren Volodymyr Zelensky. Mal-membri Ġermaniżi jingħaqdu wkoll dawk Pollakki kontra l-alleanza tal-IPP mal-Partit Ewropew li miegħu hija affiljata Meloni. Weber huwa ħabib mill-qrib ħafna tal-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil, tant li poġġih bħala Segretarju Ġenerali tal-grupp tal-IPP fil-Parlament Ewropew. Fil-kampanja elettorali ta' 6 snin ilu f'Malta, Simon Busuttil ġab lil Manfred Weber hawnhekk sabiex jitkellimlu f'mass meeting f'Taslima. Manfred Weber jaħdem ukoll spalla ma' spalla mal-Ewroparlamentari Nazzjonalisti Roberta Mezzola u David Casa.